Fil-fema tagħna din hija rebħa konvinċenti li nilqgħu b'sens ta' umiltà kbira u sodisfazzjon kbir. Nirringrazzjaw lil poplu Malti u Awċi ta' dan il-vot ta' fiduċja u ta' kuraġġ. Dan il-messaġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat f'konferenza f'Kastilja il-ħadd kmieni wara nofsinhar. In-nota kif tiegħu sar l-ewwel gvern f'Malta li rebaħ dawn l-elezzjonijiet. Fakkar kif madwar l-Ewropa f'dawn l-elezzjonijiet imdorrijin naraw Prim Ministri morru quddiem il-poplu b'ħafna skużi. Dan se jkun wieħed mill-ftit gvernijiet fl-Ewropa li se jkun rebaħ dawn l-elezzjonijiet. U aktarx, l-uniku gvern fl-Ewropa li se jkollu maġġoranza assoluta. Għall il-poplu Malti approva l-politika pożittiva tal-gvern u fl-istess ħin innota kif bl-istil ta' tmexxija tiegħu il-Partit Nazzjonalista baqa' mwaħħal fejn kien. Għall l-oppożizzjoni ma ġibditx nisleha hekk kif fl-opinjoni tiegħu din ma kellix messaġġ. Minflok lili, il-poplu tal-Karta s-Safra lil Simon Busuttil. Saħaq li l-gvern ħal messaġġ ta' min ma marx jivvota jew ma votax lill Partit Laburista. Tenna li dal-gvern se jkompli jaħdem biex jikkonvinċihom bil-ħidma tiegħu. Fl-istess waqt irringrazzja lil min bil-vot tiegħu tal-fiduċja lil partit u Gvern Laburista. Illum iċċarġajtu lil dan il-gvern b'enerġija pożittiva u tajtuna l-kuraġġ biex nimxu l-qudiem b'aktar ħeġġa u b'aktar determinazzjoni. Għalli flimkien ma' tajjeb dal-gvern għamel żbalji wkoll u se jkompli jaħdem b'umiltà. Sostna li s-suċċess elettorali mhux se jitla' ras il-gvern. Innota kif hemm iżjed xogħol xi jsir imma dal-gvern pożittiv diġà qed jagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. U n-nies qed tinduna u s-sibt ta' prova ta' dan. Bis-sinjal li tal-poplu f'dawn l-elezzjonijiet jienu l-gvern tiegħi millum stess se naħdmu aktar milli diġà ħdimna biex inkomplu nagħmlu minn Malta enerġija pożittiva.